Għall-ewwel darba l-eks Prim Ministru Dom Mintoff bi żjara fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun. Il-Perit Mintoff intlaqa mill-mexxej Laburista Joseph Muscat wara kellhom laqgħa privata. Wara flimkien mad-deputat mexxej Tony Abela, il-President Stefan Trinzo Zuppardi u diversi ħaddiema u voluntiera iddawwar madwar il-bini. Fost l-oħrajn huwa ntwerat ħejjiet li qed isiru għal maratona ġbir ta' fondi li ser issir bħal nhar il-Ħadd ġimgħa u għall attivitajiet li ser isiru matul il-ġimgħa d-dieħla fl-okkażjoni tal-35 sena ta' Malta Repubblika. Fost il-postijiet li żar kien hemm is-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, hemmhekk il-Perit Mintoff irrakkonta tifkieriet tiegħu tal-laqgħat ġenerali ta' snin moddija fil-Freedom Press. Iż-żjara ta' Dom Mintoff ġiet fuq stedina miftuħa lil mexxej Laburista Joseph Muscat kien għamillu personalment il-ġimgħa ta' wara l-elezzjoni tiegħu f'Ġunju tal-2008. Iż-żjara tal-Perit Mintoff ġiet hekk kif riesa il-35 anniversarju ta' Malta Repubblika. Il-Perit Mintoff sellem lil kulħadd bitbissima kbira. Hekk kif kien ħireġ miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, Joseph Muscat instama' jgħid lil Dom Mintoff ejja oqgħod.